Salm numru 22. Tbattijiet u rebħ tal-Messija. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Bqajt il-bogħod u ma salvajtnix. Ma tajtx widen għall-ajjat tiegħi. Alla tiegħi, ngħajjat binar u ma tweġibx. Ngħajjat bil-lejl u ma nsibx mistrieħ. Mint tammar fis-santwarju u lilek ifaħħar Iżrael. Fik ittamaw missirijietna, fik ittamaw u inti ħlisthom. Lejkajtu u inti ħlisthom. Fik ittamaw u ma tfixklux. Jien dudu tal-art u mhux bniedem, żebliħ tan-nies tkasbir tal-poplu. Dawk kollha li jarawni jitku bija, jajbuni, iħarku rashom u jgħidu: fidejn il-mulej intelaq, ħajħilsuhu, ħajsalvaħu la bih jitaxxaq. Imma int minn ġu fommi lqajtni, fih dan ommi fis-sod qedtni. Fuqek qeduni sa minn twelidi, int Alla tiegħi sa minn ġu fommi. La titbeċ minni għax qribu t-taħbit u ma unħatt biex jgħinni. Għata gniedes daru miegħi barrin qawwija ta' Basan għalquni, bħal miftuħ għal fuqi, bħal il-jum li jaħtaf u jgħajjat. Ninsab bħal ilma msawwab, għandi għadmi maqluħ kollu, qalbi hi bħal xema, id-dub ġewwa fija. Ħalqi niexef bħal xaqqufa, il-sini muħħal maħnieki, ninsab mitfuħ fuq trap il-mewt. Abda klieb daru għalija, ġema nies ħżiena rassewni, taqbuli idejja u riġlejja. Nista' not ta' għadmi kollu, bajnejhom fuqi ħarsu lejja. Ħwejġi jaqsmu bejniethom, jaqtaw ix-xorti għall-libsa tiegħi. Mulej, la titbeċ minni, qawwa tiegħi, fittexejni. Eħlisli mis-sejf lil ħajti u mill-klieb lil ħajti la għażiża. Min ħalq lil-jun salvani, min qarn il-gniedes lili msejken. Inxandar ismek lil-ħuti, infaħrek f'nofs il-ġema. Faħru l-mulej, intom li tibżgħu minnu, sebħuh il-koll nisel Ġakob. Ibżgħu minnu l-koll ulit Iżrael. Għax ma warrabx minnu l-imsejken, ma stmelx in-niket tiegħu, anqas wiċċu ma ħeba minnu, imma semgħu meta sejjaħlu. Għalhekk nagħtik it-tifħir tiegħi f'ġema kbira, inrott il-wedid tiegħi quddiem dawk li jibżgħu minnu. Jiklu l-fqajrin u jixbaw, ifaħru l-mulej dawk li jfittxuh, ħatejx qalbhom għal dejjem. Jiftakru t-truf kollha tal-art u jerġgħu lura lejn il-mulej u qudiemu jinxteħtu r-razzezz kollha tal-ġnus. Għax tal-mulej hi s-saltna u fuq il-ġnus isaltan. Lilu qimu l-bnedmin li jmutu. Qudiemu jmil kull min nieżel ġo trab u għalih tgħix ruħi, lilu jaqdi n-nisel tiegħi. Ixandru l-sidi lin-nisel li għad jiġi, ixandru l-ġustizzja tiegħu lill-poplu li għad jitwielet. Dan għamlu l-mulej.